Manuel Demec, descritto come socialista, patriota, personaggio rivoluzionario, li għadu influenti fil-ħajja ta' kuljum 100 sena wara mewtu. Demec ħadem għatiħa l-izvilup soċjali, ekonomiku u politiku tal-Maltin fi żmien meta pajjiżna kien taħt il-barrani. Tul il-ħajja tiegħu kien filosofu, ġurnalistu u awtur ta' bosta kotba mirati għall-emanċipazzjoni tal-Maltin. Madankollu huwa ġibet l-attenzjoni tal-Ingliżi għar-raġunijiet il-ħżiena tant li arrestawh wara li akkużawh b'tixwiex kontrihom. Konsegwentament ġie eżiljat l-Inglixandra fl-Eġittu fejn miet nhar 17 ta' April tal-1921 f'kamp ta' konċentrament Tork. F'tislima li ngħatatlu felu l-100 sena minn mewtu, dan l-istazzjon tkellem mal-professur Raymond Banjon li nnota kif Demec tkellem favur id-drittijiet tan-nisa permezz tal-ġurnal Il-Bandiera tal-Maltin fi żmien fejn it-tali ħsibijiet ftit li xejn kienu jissemmew fil-pubbliku. Manġon tkellem ukoll dwar kif Demec kien katalista li żera l-ħsibijiet tiegħu fil-Partit Riformista meta dan kien immexxi minn Sigmondo Savona. Dawn il-ħsibijiet komplew jiġu żviluppati fil-Partit Laburista li twaqqaf l-istess sena li fiha miet Demec. Manuel Demec kien il-persuna li ta' il-lema l-ispirazzjoni biex il-Partit Laburista fuq kulħadd jagħmel l-emendi l-kbar. Ikun il-first f'ħafna riformi u il-pajjiż jimxi l-qoddim u jsir demokratiku kif nafu ħellu. Preżenti għall-istess tislima kien hemm prodeputija ta' Manuel Demec li stqarret magħna li għalija jfisser ħafna li tiġi minn personaġġ daqstant importanti għal pajjiżna bħal Demec. Siju Manuel jiġi ħun nannu tiegħi xmiegħu bata miegħu innannu. L-jiem li kien il-ħabs kienu familja f'Ira, fisser għalija ħafna bħala familjari.